inkontru l-almanak kulturali jintroduċi l-avvenimenti prinċipali li ġejjin. It-tram Novecento jirrakkonta l-istorja ta' tifel abbandonat fuq vapur li meta jikber isir mużiċist eċċellenti u jibqa' jgħix għal-omru fuq il-baħar. Il-wirja ta' Fabio Borg tistieden lill-udjenza tirrifletti fuq il-lati li żjed importanti tal-esistenza permezz ta' bosta pitturi imnebħa mill-ħajja ta' kuljum. Il-Qarċilla hija farsa ta' triq imżewqa b'ħafna satira għal żmien il-Karnival. Din tirrappreżenta kuntratt ta' żwieġ li fih kulħadd jiddikjara ta' kollu li jiġi f'moħħu. Il-briju tradizzjonali tal-Karnival se jimla wkoll triq il-kbira San Giuseppe fil-Ħamrun u bosta karrijiet u koloriti, mużika divertenti u sfin enerġetiku.